L-Aġenzija Identità ħabbret li matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kompli tissaħħaħ il-ħidma tagħha kemm fl-infurzar kif ukoll fis-servizzi amministrattivi offruti liċ-ċittadini u r-residenti. Statistika ppubblikata minn Naturi li sa Ġunju li għadda t-taqsima tal-compliance fetħet 301 investigazzjoni li minnhom ġew konklużi 242 każ filwaqt li magħhom ingħalqu wkoll 29 oħra il-nfetħu s-sena l-oħra. Fl-istess perjodu saru 122 ispezzjoni, żieda ta' 30 fuq l-istess perjodu fl-2025 u dan waslu biex 112 persuna jiġu referuti lill-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet u passi legali. Min barra hekk Identità għamlet 371 intervista relatata mal-moviment ħieles u aktar minn 3000 direġistrazzjoni fuq talba ta' sidien ta' proprjetà li waslu għal revoka ta' 407 permessi ta' residenza. Iċ-ċifri ta' reġistru pubbliku juru wkoll li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena twildu 2375 tarbija f'Malta u Għawdex, maqsubin bejn 1216 subien u 1159 bniet. Fl-istess ħin ġew irreġistrati 2206 imwiet li kienu maqsumin kważi ndaqs bejn is-sessi. Iż-żwiġijiet irreġistrati fl-istess perjodu għoddew għal 956. Fir-rigward tas-servizzi amministrattivi, ir-reġistri pubbliċi ħarġu aktar minn 43,000 ċertifikat ta' stat ċivili, filwaqt li t-taqsima tar-riċerki proċessat aktar minn 113,000 riċerka u ġew ppreżentati kważi 42,000 nota. L-Uffiċċju tal-Passaporti ħareġ aktar minn 30,000 passaport ġdid, inklużi dokumenti ta' emerġenza u dokumenti tal-identità għal persuni li rridu jivvjaġġaw barra minn Malta. L-Aġenzija wkoll qalet li f'dan il-perjodu ġew irreġistrati aktar minn 8 miljun tranzazzjoni permezz tal-kont elettroniku personali tal-EID u sostniet li dawn ir-riżultati jirriflettu l-investiment kontinwu fis-sigurtà, fl-effiċjenza u fil-kwalità tas-servizzi waqt li żżomm lill-klijenti fiċ-ċentru tal-ħidma tagħha.